Irridu nahsbu biex nibnu il-futur ta' Malta, mhux issir marina f'Marsa skala akkost kollox u minn wara dahar ir-residenti. Hekk saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek meta insista li bħala Prim Ministru huwa jirtira b'mod immedjat il-pjanijiet tal-marina f'Marsa skala. Anke r-residenti stess ta' Witilajn jinsabu nkwetati u imħasba b'dan il-proġett u sostnew ma' Net News li l-proġett tal-jott marina ser ikun ir-rovina ta' Marsa skala. ħajatluni bl-inkwiet għax jinżajiet u kif aħna nafu u kif ħaninġu nafu kol. If you take away what you've got now, you're not going to be able to swim. You're going to take all the privileges that residents here have now. Aħna sajjieda qed ngħidlek ngħixu mill-baħar. Issa toqgħodx li ċekku jew Peppi, di vendikazzjoni l-Witilajn. U ħabba flus biss. Din il-mossa tal-gvern tħasseb lil familji Maltin u anke lil barranin li l-om jgħixu f'Marsa skala snin twal. Jena ma naqbelx miegħu. Straight, ma naqbelx miegħu. Għax jena nġinistata u ma kunx nista' nġinistatu. I think it's not really good for the environment. I think it will affect the place. I don't think that is good. I do not really agree. Di xi vendikazzjoni mu ħassir. Vendikazzjoni kbira. It doesn't make too much sense. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu qal li proġetti bħal dawn fi kwalinkwe lokalità jistgħu jitresqu biss wara proċess ta' konsultazzjoni veru mar-residenti, negozji u kunsilli lokali, kif ukoll b'diskussjoni mal-esperti tal-konservazzjoni, il-planners u l-konsulenti tat-turiżmu sostenibbli. Iżda mhux hekk ġara f'dan il-każ għaliex il-Gvern Laburista ma konsulta ma' ħadd meta ħareġ bil-proġett Maseċ fil-bajja pittoreska ta' Marsa skala u li lest jibqa' dej bih bħal gaffa minn fuq ir-residenti u kunsilli lokali. Tant li l-ħadd Robert Abela stess ammetta li qed iħalli l-bib miftuħ għall-marina f'Witilajn. Post fuq Facebook, Bernard Grek spjega li f'pajjiżna għandu jkollna kunsill konsultattiv b'ħilijiet differenti li xogħlu jkun li ħares il-viżjoni fit-tul ta' gżiritna u dan il-kunsill jikkunsidra kemm għandna bżonn marinas u fejn għandhom isiru sabiex jimminimizzaw l-impatti ta' ħsara u jimmassimizzaw il-benefiċċji. Desiree Grek minn Witilajn għal Net News.